Sal-aħħar ta' din is-sena, madwar 3,000 test ta' CT scans ħajjiżdiedu mal-eluf li jsiru ta' kull sena għal pazjenti b'mart tal-kanċer u tal-qalb fl-Isptar Mater Dei u fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex. Dan wara investiment b'saħħtu ta' 400,000 euro li l-għan primarju tiegħu hu li jkompli jpoġġi il-pazjent l-ewwel. Fil-preżent, fl-Isptar Mater Dei qed isiru madwar 150 CT scan kuljum permezz ta' 3 CT scanners, filwaqt li fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex isiru madwar 150 CT scan fil-ġimgħa permezz ta' CT scan wieħed. Għal daqstant, għaddejja ħidma favur espansjoni fl-infrastruttura ta' CT scanning f'pajjiżna, hekk kif scanners ġodda huma ppjanati fl-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, f'San Vincenzo de Paul u aktar il qudiem fiċ-ċentru ċensu Mowran fl-Aħħar Ġdid. F'konferenza tal-aħbarijiet, il-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva, Ġew Etienne Bella, waqt li ħabbar dan kollu, sostna li qed isir investiment ieħor b'saħħtu fir-riżors uman biex jiġi offrut servizz ta' kura tal-ogħla kwalità. Fil-waqt li ringrazzja l-professjonisti tax-xogħol essenzjali tagħhom, il-Ministru faħħar l-impenn li jieħdu l-professjonisti biex ikomplu jżidu n-numru ta' CT scans li jamministraw biex jiġi indirizzata għall-lista ta' stennija. 400,000 euro biex isiru dawn it-twilight sessions ġewwa Mater Dei u ġewwa l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex sabiex aħna kemm jista' jkun nifukaw fuq pazjenti tal-onkoloġija, pazjenti bil-kanċer u pazjenti li jbatu b'mart tal-qalb.